Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' wieħed mill-ewwel martri, San Ġustinu Martri. Nafu li anke kellu kuntatti anke diretti minn żmien San Ġuan l-Evanġelista. Ħuti jew hekk il-kelma xhieda martri tfisser tkun xut. Jew nitolbu li aħna ma nibżgħux inkunu xhieda vera ta' dak li nemmnu. Ejjew ma nibżgħux anke fuq affarijiet żgħar, anke trott salib illum quddiem ħadd ieħor qed tagħti xhieda għax illum nistgħu rroddu salib. Anke tgħid Eva Marija ma' wliedek, hekk ejjew nitolbu biex hekk verament aħna wkoll fiċ-ċokon tagħna imma b'imħabba nkunu xhieda awtentiċi ta' dak li nemmnu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti jogħġbok li l-Martri San Ġustinu jilqa' l-bluwa tas-salib u b'mod tal-għaġeb u rejtu l-qlieħ kbir li hemm fil-li narfu lil Ġesu Kristu. Bit-talb tiegħu, għatina l-imbedu minna kull tagħlim qarrieq ħalli nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ittra ta' San Ġuda Apostlu. Eżis, ftakru fil-ħwejjeġ li l-Apostli ta' Sidna Ġesu Kristu kienu ħabbrulkom minn qabel. Ibnu lilkom infuskom fuq il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom. Itolbu fl-Ispirtu Santu, żommu rwieħkom fl-imħabba t'Alla, stennew il-ħniena ta' Sidna Ġesu Kristu għal ħajja ta' dejjem. U ħniena ma' dawk li għadhom fid-dubju, salvawhom waħtfuhom min-nar. L-oħrajn ħennu għalihom bil-biża' waqt li tistkerħu saħansitra il-libsa imċabsa b'ġisimhom. Lil dak li għandu l-qawwa jħariskom mill-waqa u kietkom bla teba u ferħana quddiem is-sebħ tiegħu, lil Alla waħdu Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna, glorja, kobor, qawwa u seta' qabel kull żmien, issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu fl-imkien: għalik imxenka jiena mulej Alla tiegħi, għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi jint lilek ħerkan infittex, ruħi bilaċ għalik imxennak jiena bħal tarf nixfa maħruqa bla ilma. Għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Għalik ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxak bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalik imxenka jiena mulej Alla tiegħi. Għalik imbirkek kull ħajti kollha, nolli idejja u nsejjaħ ismek bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nintela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Kristu tagħmar sħiħa fikom, kull ma tagħmlu roddu ħajr l-Alla il-Missier permezz tiegħu. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxipli tiegħu mill-ġdid marru Ġerusalemm. Kif kien qiegħed idur fit-Tempju, resqu fuqu il-qassisin il-kbar u l-kittieba u x-xjuħ u staqsewh: Int bliema seta' qiegħed tagħmlu dan kollu? U min tgħidilek din is-seta' biex tagħmlu? Ġesu qalilhom: ħanamlilkom mistoqsija waħda jien, weġbuni għalija u ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Weġbuni. Dak bejnhom u bejn ruħhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk kienu weġbuh mis-sema jgħidilna mela għaliex m'emmintuhx. Mela ngħidulu mill-bnedmin, huma kienu jibżgħu min-nies għax kulħadd kien iżomm lil Ġwanni li kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk lil Ġesu weġbuh u qalulu ma nafux. U Ġesu qalilhom: mela anqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Fis-salm eżjes aħna rrispondejna: għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Huwa minnu dan li jedna jew sempliċement ednieh bil-fom. Dawn il-kelmiet tas-salm juru l-kuntrast mal-mod ta' kif kienu jgħixu il-Fariżej ma' Ġesu li jistgħu kollu koll aħna naqgħu f'din in-nażba, f'dan l-iżball. Biex jemmnu lil Ġesu jridu l-provi. U d-dialogu tagħhom ma' Ġesu mhuwiex tant dialogu li juri li huma verament qegħdin jixxenqu għal Alla kif jgħid is-salmista, imma huwa dialogu ta' kompromessi. U Ġesu jagħmel l-istess logħba tagħhom u jagħmlilhom din il-mistoqsija. Il-magħmudija ta' Ġwanni kienet ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? U din il-mistoqsija qed jgħidha lili u lilek. Mhux tant fuq il-magħmudija, imma qed jgħidli fuq l-istorja ta' ħajti. Ġara fatt fil-ħajja tiegħi. Hemm problema fil-ħajja ta' kuljum, fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, fil-mart, ma' persuna li ltqajt, il-mod ta' kif qed ngħixu. Kemm qegħdin nagħmlu din il-mistoqsija li Ġesu qiegħed jagħmlilna mhux biex iċanfarna, imma biex niċċaraw ftit lejn fejn aħna mexjin. Dak li qed nagħmel ġej mis-sema jew mill-bnedmin mid-dinja. L-għażliet tiegħi qed ikunu mibnija fuq dak li jitlob Alla jew fuq dak li tgħid id-dinja, fuq l-egoiżmu tiegħi. B'dan il-mod eżies aħna nistgħu verament niċċaraw dejjem id-direzzjoni tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu. Il-martri llum qegħdin infakru il-martirju ta' San Ġustinu waslu għal dan il-passeg kbir għax il-ħajja tagħhom ta' kuljum kienet mibnija fuq ħwejjeġ żgħar. Fuq ħwejjeġ żgħar li juru il-fedeltà tagħhom lejn Kristu. L-għażliet tagħhom kienu dejjem għażliet favur Kristu u mhux favur id-dinja. Ejjew nitolbuh il-San Ġustinu llum
li aħna wkoll narfu nkunu xhieda u narfu nibnu ħajjitna kull mument, kull ċirkustanza tkun dejjem imdawla mill-kelma tal-Mulej Ġesu u mhux mill-kliem fals li toffrilna d-dinja. Għax hija l-kelma ta' Ġesu, it-triq, il-verità u l-ħajja. Għali kim xenna jien Mulej Alla tiegħi, ilqa' nitolbu dawn it-talbiet li din il-familja li mġabbret madwarek għax trid tiltaqa' miegħek qiegħda tressaqlek. Ngħidu flimkien, ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Ftakar fina Mulej għaliex aħna uliedek. Sabiex il-qawwa tal-Evanġelju tidher fid-dinja bix-xhieda ħajja tal-Knisja u ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Nitolbu għall-awtoritajiet li jmexxu l-pajjiżi sabiex jarfu li s-seta li ngħatalhom hija ġejja mis-sema u għad-dmir tagħhom li huma jaħdmu tassew għal paċi fost l-umanità kollha. Nitolbu. Għalina il-koll, sabiex aħna wkoll narfu u nġeddu il-magħmudija tagħna u l-ħajja tagħna tkun tassew għotja ta' imħabba lejn Alla u lejn ħutna. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li jinsabu fl-isptarijiet tagħna, l-anzjani tagħna, għal dawk li għaddejjin minn xi problema, għaddejjem mid-dlam tal-ħajja. Għamil Mulej li jsibu persuni li jlaqqawhom miegħek u jwaslulhom il-kelma ta' faraġġ u għajnuna tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, is-Sultana tal-Familji, kompli Mulej birek il-familji kollha tagħna. Għamil li huma jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin u lejk biex hekk il-preżenza tiegħek timlihom bil-ferħ u l-paċi ta' dejjem. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. U Alla li tixħet għajnejk fuq iċ-ċokun tal-qaddija tiegħek. Għatina li bħal Marija iġbejba li ta' Nażaret, aħna wkoll narfu niċċekknu quddiemek u quddiem il-bnedmin biex nintebħu li inti magħna tagħmel ħwejjeġ kbar. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina il-grazzja Mulej li niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri
li San Ġustinu iddefenda biqlubija tal-għaġeb bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej għallatana. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġustinu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu huwa jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tijek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewjitu l-art mimlija bil-glorija tijek. Osanna fl-ola ta' smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġustinu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-trittient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, palma nafru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrid iżdeħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda, ruħi jitkellmu fejn. Il-qajna l-Kristu fina. Jew f'dawn il-ftit mumenti jekk nirringrazzjaw għal preżenza tiegħu fina. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-ikel tas-sema nfittxu kontana nitolbuk mulej biex fuq it-twissijiet tal-martri San Ġustinu qatt ma nonqsu li nroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tatina
بكريستوس سيدنا. المولي معكم. يبارككم alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.